Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Valio Butter, Le Naturelle, All-Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Dembi by Greg and Elul. Nilqakom ġewwa l-kċina miegħi għal programm ieħor What's Cooking. Nispera li kulħadd jinsab tajb. Jien illum għandi żewġ riċetti ħelwin għalikom. Għandna l-orange and chocolate blondies li huma tip ta' brownies, imma mhumiex biċ-ċikkulata skura, ċikkulata bajda, u ngħidulhom blondies għax il-blondies ikunu iktar fair. Ukoll għandna ħafna minnkom saqsejtuni għar-riċetta, imma llum b'differenza l-għadam ta' Novembru, l-għadam tal-lews. Imma llum se nagħmel twist naqra differenti. Ħanuża il-pistachios u anke l-lews. Fujta ħanbidlu riċetta naqra differenti. Għal min irid ir-riċetta normali u ħafna nissaqsewni għalli u qegħdin jagħmluha diġà. aceline.media, il-website fejn issibu il-għadam ta' Novembru, mhux biss il-normali ma' wkoll il-gluten free. U issa sa sibu il-almond and pistachio. Ħanibdew b'dawk il-blondies. Il-blondies hawnhekk għandna ħafna ingredienti. Mela jiena hawnhekk qed insaħħan taġen u rridu nagħmlu hekk. Għandi bżonn il-butir, indewbu l-butir u ċ-ċikkolata bajda. Għandi 240 gramma butir, ok, bil-melħ. Issa dan diġà ħallejtu barra ftit u suppost diġà beda jdub. Eċċellenti. Għax iktar li jkun imdewweb minn qabel ma jdumx biex idub hawnhekk. Mela 240 gramma, jiena hawnhekk għandi 200 gramma, so jien għandi 40 gramma hawnhekk. Neħu di minn hawn. U għandi 40 gramma hawnhekk. Mela, u għandna bżonn ukoll 170 gramma ċikkolata bajda. U jien hawnhekk minn bar samtom biċċiet żgħar again, meta taqsam l-affarijiet żgħar idumu inqas biex idewbu. U aħna kull ma rridu nagħmlu hekk ara. Naqbdu kuċċarina jew marfa. Meta tibda ddub il-butir kif qed tagħmel diġà, sa tibda ddub sa jibda idub il-ċikkolata l-bajda. Mela, il-komplement ta' ingredienti. Ħanżidu kuċċarina jew tnejn vanilla extract. Hawnhekk għandna l-tqiq, għandna 190 gramma tqiq plain u ħanżid kuċċarina baking powder. U ħanżid ukoll ftit iktar milħ. Illum it-trend huwa ħafna li titfa' l-milħ mal-ħelu. U għandna 300 gramma sokkor. Din importanti ma ninsewwix għax ma tridx li taħraq iċ-ċikkolata, irridu ndewbuha biss. U hawnhekk taraw minn l-ewwel il-butir beda jdub apposta wkoll ħallejtu barra ħalli jkun iktar artaq u issa din nistennew fil-verità dawk il-biċċiet taċ-ċikkolata idubu. Issa llum differenza wkoll minn blondies normali. Għaw it-trend ukoll meta nagħmlu l-brownies li nabdu bars ta' ċikkolata u nkistrom u nagħmluhom fil-wiċċ. U llum għalhekk ir-riċetta hija chocolate and orange għax jiena hawnhekk għandi dawn iċ-chocolate bars, chocolate and orange bars. U li sa nagħmel sakemm nistenna daw kemm hekk idubu, ħanaqbad dawn il-bars. Niftaħhom ħalli jkunu bil-lest biex nistgħu nkistrom u nagħmluhom fil-wiċċ. Mela dawn sa nitfgħuhom ġod taħlita fil-landa biex niftehmu, ħanħalli waħda żejda għalaw biex nikola jien. Għax inżaqq, kulħadd jaf alla volja nqas imma taf kif il-ħelu nħobbu ħafna. Mela hawnhekk dawn dewbu. Nieħu minn fuq in-nar. Tajjeb ħafna. Riċetta verament faċli. Ħanamlu dawn hawnhekk fil-ġemp. Issa, ħanżidu 4 bajdiet, 100 gramma zokkor, mela ħanibdew bit-zokkor, 300 gramma zokkor. Mela kellna
170 gramma ċikolata bajda. Kellna 240 gramma butir u għadna kif tfajna 300 gramma zokkor kasta. U niftakru li dawn jgħidulhom blondies għax bħal brownies li huma kannella skuri dawn huma bjondi. 4 bajdiet, issa importanti li dit-taħlita ma tkunx qed taħraq u tali, għalhekk jien dewwib ta' malaj u ma ħallejtx it-temperatura titla' żejjed għax inkella scrambled eggs tagħmlu. Żewġ bajdiet daħlu sissa. U issa dieħlin it-tnejn l-oħra mal-4 bajdiet kollox. Tajjeb. Nieħu dawn min-nofs. U bil-wisk inħawdu kollox. Okay, issa dieħel it-tqiq plain 190 gramma u kuċċarina baking powder. U għal min jgħidli m'għandix ċans nagħmel xi ħaġa ħelwa d-dar, ma nemmnekx għax ara kemm qegħdin nagħmlu riċetta ħafifa. Insomma, r-riċetti tiegħi kollha ħfief. Din kemm għandhom ftit minuti. Hawnhekk inħawduh bil-mod. Kważi wasalna. Okay. Lesta. It's more of a cake batter. Din hawnhekk. Hawnhekk għandna l-forma xi 30 centimeters by xi 12-13. Kull ma rrid nagħmel naqbad spatula, dit taħlita sejra u ġew, nifirxuha u nitfgħu dawk iċ-chocolate and orange bars fil-wiċċ. Issa rridu nsajraġu l-forn xi 180 degrees imma sa nagħtiha bil-foil biex ma tinħaraqlix il-wiċċ. Ħankompli, da? Lesli biex nibdew l-għadam ta' Novembru, il-November Bones, kif għatilhom fil-bidu tal-programm, illum s-nagħmilhom differenti, mhux bil-lewż biss, imma nofs pistachio u nofs lowż u taħlita. Jien hawnhekk għandi l-pistachio żgħar imma ejja nibdew l-aġina l-ewwel. Mela l-aġina riċetta simili bħal figolli tiegħi kif kulħadd jaf kif nagħmilhom, kulħadd jagħmel il-figolli tiegħi għal-Easter u din hija riċetta simili ħafna. Mela hawnhekk għandna 500 gramma plain flour u għandna kuċċarina tqiq. Kuċċarina mela, 500 gramma plain flour u kuċċarina baking powder. Ħanżidu il-mera u l-qoxra tal-umija, tarinġa, sorry, kuċċarina vanilla u għandna bżonn 225 gramma butir. Jien hawnhekk għandi il-25 gramma u hawnhekk għandi il-200 gramma. Iżda dan, kull ma ħanamlu naqsmuh biċċiet importanti li meta nagħmlu l-aġina kemm ħelwa jew inkella savory li l-butir ikun kiesaħ. Ma jkunx sħun. Għax inkella ma tiġikx tajba. Okay? Issa. Dak imur hemm zokkor, għandna it-zokkor, hawnhekk icing sugar, xi 150 gramma u nibblizzjaw flimkien. Għandna bżonn bejn żewġ jew tlieta isfra tal-bajt u l-abjad nużaw għall-mili. Mela din inġibu jisa bread crumbs, sa tkun iktar maquda imma. Issa jiena hawnhekk ħanofsu il-bajt. Għandna l-abjad hawn u l-isfraw. Issa. ħanitfgħu 2. 1. Mela l-isfra ta' żewġ bajdiet. 2.
U hawnhekk l-aġina hija lesta. Tajjeb ħafna. Dik li rridu wara. Issa din l-aġina nitfgħu ġol fridge għal 20 minutes, 15 minutes, importanti li tibbis ftit, għandha bżonn naqra kessa. Jienu hekk sa nlaqqat ftit għax għandi ftit crumbs fil-qiegħ tal-bol. Infatti ħa nagħmilha issa. Ħanħalli għaddu naqra iktar. Għax għandi ftit mitqiegħ imwaħħal isfel. Sadattant ħa nagħmlu l-mili. Ku aħjar issa. Tajjeb. Għal-mili, issa għal-mili li għamilt jien il-ground almonds, l-almond il-pur, ma nużawx substitute, ok, importanti. Dak importanti li aħna nużaw il-pure, ek ċidu tistaw tamlu hintkom jien kella tixuħ bil-lest. Issa l-pistachios jien li għamilt, xtrajt pistachios mingħajr il-qoxra u kull ma għamilt tfajtom hawnhekk ġol food processor u ġibtom jisom ground, ok? U dik importanti. Mela nofs ground almonds u nofs pistachios. Pala kwantitajiet għandi 150 gramma pistachios u 150 gramma pure ground almonds. Issa, jiena hawnhekk ħanżid il-qoxra maħkuka ta' żewġ lummijiet u għandi kuċċarina vanilla essence. Issa ħanaqbdu l-abjad tal-bajt u nħawdu kollox flimkien. Issa din ċid tiġi isa paste, isa marzipan biex niftehmu, u din sa tkun il-mili tal-għadam. U hekk tużaw ir-riċetta tiegħi suppost kollox huwa bl-eżatt. Vudi li m'għandekx għalfejn iżid inqas bajt jew iktar bajt, infatti jara. Ġiet tajba minn l-ewwel. Okay? Mela nagħmlu hekk. U hawnhekk taraw li ġiet qisha marzipan. Jien hawnhekk għandi l-aġina lest u l-mili lest ħankomplu l-għadam. Jien hawnhekk lestejt l-aġina għal dawk il-November bones. Ħanurikom il-proċess. Mela hawnhekk kellna l-mili 150 gramma pistachios, 150 gramma pure ground almonds u 300 gramma icing sugar. Kellna jisu bejn 2 u 3 abjad tal-bajt. Kellna wkoll il-vanilla. Issa jiena hawnhekk ftaħt l-aġina ħanxarraba, hawnhekk għandna pinsel u nixtieq nurikom għax vera faċli biex nagħmluhom dawn. Mela ħandelku l-aġina bl-ilma xi żejjed. U naqbdu din it-taħlita. Nagħmluha hekk ara. U ħaniftuha l-istess length wisa tal-aġina. Tajjeb. Nerġa' nxarbuha. U ħanagħmlu qisu sausage roll. Okay. U dak importanti li l-ġemp hekk ara. Tajjeb, issa sikkina. Okay, issa din inkomplu nirrombluha. Ma waħħalx l-aġina sew u hekk tagħmel hekk tinqala. Nirromblaw. Nerġa' naqta'. U nkomplu. Issa dawn huma l-għadam. Okay? Nirridu nagħmlu nażlu jekk se nagħmluhomx kbar jew żgħar. Ħanejdlu se nagħmluhom żgħar. Mela jien ftaħta u minn hawn noħorġu 4. Ħafna nies jgħidu li ma il-mili kif jidħol fin-nofs. Nagħmlu hekk ara nafsu l-ġemp. U nafsu l-ġemp u nagħtu bl-aġina u naqbdu subajna 1, 2 u nagħmlu l-għadma.
Nerġa' nurikom. Mela, indefsu subajna u ġew u nagħlqu bl-aġina. Żewġ naħat. Nirromblaw ftit biex nagħlqu sew. Hekk u hekk. Kemm hi faċli. Ħankompli. Hawnhekk. Nirromblaw. Kif taraw ma nużax tqiq żejjed fuq il-mejda. U hekk. U hekk. Issa l-idea hija li dawn mhux ħafna ġina biss, vurdiri importanti meta tagħmel it-taħlita, jien it-taħlita tiegħi użajna l-aġina kollha u l-mili kollu. Okay, nagħlqu l-ġnub. Ħalli meta taqsama tkun mimlija bil-lews u l-pistachio. Issa min ma jridx jagħmilhom bil-pistachios ukoll, ġast tagħmilhom bil-lews pool, vurdiri lews biss. Issa jien ħankompli hawnhekk insajjar, jien diġà għandi ftit lesu nurikom kif inżejnuhom. U hawnhekk għandna l-għadam lesti qegħdin nitfamdu ċ-ċikkulata mdewba. Issa llum jien qed nuża ċikkulata bajda biss. Jien nħobb iċ-ċikkulata bajda mal-pistachios imorru ħafna tajbin. Hawnhekk għandna ftit raw pistachios imqattajn u b'differenza llum dried rose petals. Xi ġmiel, mela ħankomplu wara. Hawnhekk għandna ċikkulata bajda mdewba. Tistgħu tużaw il-ġelu hekk trid, innasplu jew il-glass icing u jien hawnhekk bħal jagħmlu tradizzjonalment għandna iċ-chopped almonds, tistgħu tużaw ċikkulata skura jew icing jew ċikkulata bajda. Imma bil-pistachio inħobb iktar li nużaw iċ-ċikkulata bajda. X'taħsbu nies? Sa tippruvawhom id-dar qegħdin fix-xahar ta' Novembru. Okej, hemm huma l-aħħar waħda. Sempliċi ħafna. Rose petals. Ismani dawk il-blondies ġol forn, aħjar noħroġu minn ġol forn, ħanoħroġ il-blondies minn ġol forn u nagħlqu l-programm riklami. Dak il-moment favorit tal-programm tagħna fejn jien nippreżenta l-ikel tal-lum u palessi din taraw l-għadam ta' Novembru. Illum għamilthom differenza għax għamilt taħlita ta' pistachios kif ukoll lews hawnhekk qegħdin narawhom fuq is-screens. Riċetta verament sempliċi qegħdin fix-xahar ta' Novembru u kulħadd kienet isaqsini għal din ir-riċetta. Dawk huma imżejnin nara differenti wkoll biċ-ċikkulata bajda, rose petals, pistachios u almonds. U ħanmorru għal dawk il-blondies, il-brownies, il-bojot ngħidulhom jien basic. Hawnhekk raxxaxt ftit icing sugar fil-wiċċ ta' samhom squiz dawk huma brownies imma bojot. U jien hawnhekk servejthom ftit blueberries fil-ġemp u tinsewx dawk għandhom dawk il-chocolate and orange club biscuits fin-nofs. Dak kollox għallum tinsewx il-website aceline.media u l-Facebook page What's Going with Manuel. Ciao, bye-bye. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Valio Butter, Le Naturelle, All-Italia, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Dembi by Greg and Elul.